Min Jannar tal-2014 sa Ġunju ta' din is-sena kienu 67 il-persuni li tressqu l-qorti fuq każijiet ta' stupru u attentati għal pudur bi vjolenza. Min tweġiba l-mistoqsija parlamentari lill-Ministru għall-Intern Michael Farrugia irriżulta li minnhom 22 akkużati instabħati u 6 ġew liberati. Il-bqija tal-każijiet għadhom pendenti li fal-każ fejn is-suspettat laħaq miet waqt il-proċeduri. Iżda meta wieħed jara l-ammont ta' vittmi li jirrikorru għas-servizz offrut mill-Istat ma' Victim Support Malta tal-Care for Victims of Sexual Assault jara diskrepanza għaliex skont mistoqsija parlamentari oħra kienu 99 il-persuni li rrikorrew għal dan is-servizz minn mindu twaqqaf lura fl-2014. Krista Tabona mill-Victim Support Malta saħqet magħna li waħda mir-raġunijiet għaliex il-vittmi ma jirrikorrux għall-qorti hija d-dewmien fil-proċeduri. Ħafna mill-vittmi tagħna meta nindunaw li ma jixtiequx jirrapportaw għand il-pulizija tkun jew għax il-kawża ddum ħafna sakemm tinġabar l-evidenza, jsir l-inkjesta, joħorġu charges, etc. Jista' jkun għax jafu il-perpetrator ukoll, speċjalment jekk ikun xi membru tal-familja, jekk ikun partner jew xi ħaġa hekk, ma jkunx hemm evidenza fiżika, jkunu jafu li hemm ċans żgħir li jkunu jistgħu ikollhom suċċess fil-qorti, hemm ċans li jiddeċiedu li ma jirrapportawx ukoll. Skont it-tarif miġbur 20 persuna għamlu użu minn dan is-servizz fl-2014, 35 fl-2015, 36 fl-2016 u 8 persuni sa Mejju ta' din is-sena. Tabone fissritilna kif l-iktar servizzi li kollhom bżonn il-vittmi huma dawk legali u anke psikoloġiċi, però parti importanti mill-irkupru jibqa' l-appoġġ li ssib il-vittma min nies ta' madwarha. Tagħmel differenza kbira jekk il-persuna jkollha support system tajjeb. Jekk ikun hemm support system tajjeb aħjar minn kull terapija li tista' taċċessa. Tgħin li jekk taċċessa terapija minn qabel, ġifieri għandna klijenti li qatt ma nfittxew l-għajnuna li ġew għandna 40 sena wara. Għax ikunu għadu ma jgħaddilhomx jew ikunu iddeċidew li ma jaħdmux fuq il-problema u mbagħad 10 sena wara, 5 snin wara jindunaw li qegħdin f'relazzjoni ġdida u għadhom bit-trauma u ma jistgħux jesperjenzaw ir-relazzjoni kif jixtiequ. Fil-każ ta' stupru l-Kodiċi Kriminali tistipula sentenza ta' ħabs bejn 3 u 9 snin u fil-każ ta' attentat għal pudur bi vjolenza f'ċirkostanzi mhux aggravati il-pena tista' tvarja minn 3 xhur għal sena ħabs.